Giuseppi għallu Enzo x'ħenu għaliex l-arloġ li kelli tliftu ma nafx fejnu. Enzo għallu x'ħenu għaw qabad il-bajt tal-ħmar għallu ħabib Giuseppi kwarta fuq l-ofsinar. Enzo tana, Enzo tana, Enzo tana kemmu raġel baħbuq. Giuseppi baqa mbella u iċċu beda jħmar għax biex għallu x'ħenuwa qabad il-bajt tal-ħmar. Giuseppi baqa mħawad bis-serita għannarġa immu najlu ċalbitu l-kurzita. U il-ħabib Giuseppi fej Enzo raġamar għallu Enzo x'ħenuwa u qabad il-bajt tal-ħmar. Giuseppi għalli l-Enzo tista' ifhemni ċar biex ettak li x'ħenuwa taqbad il-bajt tal-ħmar. U Enzo lil Giuseppi kien prontu ikkuntentaħ għax l-arloġ l-impacċata bil-bajt minix naraħ. U Enzo raġunandek għasina mandu najt l-arloġ l-impacċata jgħad motti bil-bajt. U Enzo tana, Enzo tana, Enzo tana kemmu raġel baħbuq.